Dan kollu ħbib tiegħi, il-vot ta' nhar it-tnejn jiġi u jgħaddi. Il-kriżi ħatibqa'. L-instabilità ħatibqa'. Għax GonziPN ħajati l-istess soluzzjoni li falliet għall-problema illi qiegħed tikber. Dawn kienu d-dikjarazzjonijiet tal-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt attività politika fil-Gudja. Joseph Muscat fisser is-sistema GonziPN bħala sistema li implodiet. Il-mexxej Laburista fakkar kif meta siċċurilu il-gvern kien iffaċċjat vot ieħor ta' fiduċja fil-gvern quddiem il-Parlament, il-problemi ma kinux issolvew dakinhar. Bil-Prim Ministru jispiċċa jagħmel pantomima u tellaq waħdu f'elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. U issa dan l-aħħar il-Prim Ministru nida kompetizzjoni bl-isem min irid isir Prim Ministru għall-ġurnata. Joseph Muscat qal li jkun aħjar li l-Prim Ministru jkun ħaddiem għall-ġurnata sabiex ikun jista' jifhem id-dbatijiet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Il-pajjiż mhux Prim Ministru għall-ġurnata għandu bżonn, imma Prim Ministru għall-leġislatura li jkun iffukat dwar dak illi hemm bżonn isir. Il-mexxej Laburista fakkar kif fil-Parlament Bonnici qal li ħafna mid-deċiżjonijiet tiegħu kellhom l-approvazzjoni tal-Kabinett, jiġifieri tal-Prim Ministru wkoll. Minkejja dan fil-waqt li l-ostingat il-Prim Ministru kien taħ l-appoġġ lil Bonnici ħallih jaqdef għarrieħu. Joseph Muscat fisser din l-imġiba bħala eżempju ċar ta' double standards fejn Lorenz Gonzi lanqas li l-Ministri ma jistma l-istess qasseb u wara li l-familji Maltin u Għawċin. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat ikkundanna bl-aktar mod qawwi l-attakki ta' Tefni Karwana Galizja fuqhom id-deputat Franco De Bono fil-waqt li appella lil Lorenz Gonzi biex jieħu l-passi kollha sabiex dawn l-attakki jieqfu. Saħaq li l-kritika li għaddiet l-oppożizzjoni dejjem kienet waħda politika u mhux personali u hekk ser tibqa' tagħmel fi żmien li ġej. Joseph Muscat temm id-diskors tiegħu billi ħabbar it-tnedija ta' parti oħra mir-roadmap tal-Partit Laburista li ma' proposti ser iwasslu sabiex ikun hawn soċjetà ġusta f'pajjiżna. Dan il-moviment jemmen li bniedem tgħinu mhux għax tgħidlu miskin, imma tgħinu għax temmen illi għandu dritt għal dik l-għajnuna sabiex jerġa' jqum fuq saqajh.